Inselmilkom u nistedinkom għal 150 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Hemm simbolizmu sabiħ immens illi jiddomina fil-liturġija ta' dan is-27 ħadd ta' matul is-sena. Is-simbolizmu tal-għalqa ta' dwieli. Fil-fatt fl-ewwel qari sejrin nisimgħu innu sabiħ li jagħtina il-profeta Iżajija. L-għalqa ta' dwieli issir simbolu tal-għoża u tal-imħabba li Alla għandu għal poplu tiegħu. Il-poplu daqs li kieku għalqa ta' dwieli imħejjija sewwa biex tagħti l-frott mill-bidwi minn Alla il-Missier. Għanja ta' mħabba imma li tispiċċa b'mod traġiku il għaliex din l-għalqa ta' dwieli ma tagħtix il-frott. L-infedeltà tal-poplu li ma jweġibx bl-imħabba għall-istess imħabba tremenda ta' Alla il-Missier. Isu bħal donnu Ġesu fil-parabola meħuda mill-Vanġelu skont San Mattew jibni fuq dan l-istess simbolizmu. Il-ħaddiema fl-għalqa ta' dwieli illi wieħed wara l-ieħor sa liben tas-sit jiġħdu l-intħil għalmenu skont huma tas-sit tal-għalqa ta' dwieli. Ġesu jinqeda b'dan is-simbolizmu biex juri illi il-bniedem, anki il-poplu l-magħżul, anki n-nies ta' żmienu setgħu jirrifjutaw l-imħabba t'Alla illi kienet qiegħda tidher fih liben il-maħbub ta' Alla il-Missier. Il-konklużjoni hija anki traġika bħalma kien għandna diġà Iżajija fl-ewwel qari. Meta Ġesu jgħid għalhekk ngħidilkom li s-saltna ta' Alla tittieħed minn għandkom u tingħata lil ġens li jagħmel il-frott minnha. Bħala nsara rċevejna l-grazzja tal-fidi, il-grazzja ta' twemmin, il-grazzja li narfu permezz ta' Kristu lill-Alla l-veru. Il-grazzja li narfu u nirċievu l-imħabba tremenda li Alla għandu għalina. U Alla jgħożna daqs li kieku aħna l-għalqa ta' dwieli tiegħu. Ma nistgħu nixhdu din l-imħabba. Nistgħu ma napprezzawx il-grazzja kbira li rċevejna permezz ta' twemmin. Nistgħu nirrifjutaw Alla ħares qatt l-imħabba t'Alla li tidher fi Kristu Ġesu. Jalla nkunu marbutin mad-dilja l-vera li huwa Kristu l-Mulej biex nagħmlu l-frott u frott li jibqa' għal ħajja ta' dejjem. Inselmilkom u l-Mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.